Il-fatt li għaddew xhur minn meta seħħ l-inċident ta' Jean Paul Sofia u għadu ma tressaq ħadd b'rabta ma' dan il-każ jibqa' misteru kbir. Dan il-każ serju ħalla 5 persuni midruba serjament u żagħżugħ mejjed u sa issa kien hemm biss kiet assolut mill-awtoritajiet. Ekstar l-editorial tal-Malta Today b'referenza għal każ ta' Jean Paul Sofia, iż-żagħżugħ ta' 20 sena li miet fit-3 ta' Diċembru li għadda wara li ġarfet binja f'Kordin li kienet qed tinbena. Fl-aħħar jiem meta fil-Parlament kien mistoqsi jekk hux se tinfetaħ inkjesta pubblika b'rabta mal-mewt ta' dan iż-żagħżugħ, Robert Abela spiċċa jilgħab bid-diskors sabiex jaħrab id-domandi. Fit-tweġiba tiegħu Abela qal li filwaqt li bħalissa qed isir inkjesta maġisterjali u l-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha, insista sabiex inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu f'serenità. Iżda skont l-editorjal Abela qed jinjora fatt kruċjali għaliex id-differenza bejn investigazzjoni kriminali li tinkludi inkjesta maġisterjali u li permezz tagħha ssib minnu responsabbli hemm il-ħtieġa ta' inkjesta pubblika li tidentifika n-nuqqasijiet istituzzjonali li setgħu wasslu għall-inċident bħal dan. L-editorial tal-Malta Today innota li fil-waqt li inkjesta maġisterjali hija importanti li ssir, inkjesta pubblika u indipendenti tagħti serħan il-moħħ kemm lill-familja tal-vittma kif ukoll lin-nazzjon kollu. Fil-fatt fl-aħħar jiem il-familja taż-żagħżugħ esprimiet id-dispjaċir tagħha għal fatt li sa issa l-awtoritajiet baqgħu ċasti u ma għamlu xejn sabiex issir ġustizzja. Saħansitra fuq il-midja soċjali raba taż-żagħżugħ saħqu li l-familja tinsab imkisra għaliex għad hemm ħafna domandi mhux imwieġba. Anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella sabiex issir din l-inkjesta pubblika li tassew tkun indipendenti. L-editorial tal-Malta Today innota li preżentament hemm 87 inkjesta maġisterjali li għadhom miftuħa u li dawn jitrattaw imwiet f'siti ta' kostruzzjoni li seħħew fl-aħħar 7 snin. Bl-editur jinsisti li jkun aqli li kieku ssir investigazzjoni separata sabiex tindaga għaliex tant minn dawn l-inkjesti għadhom miftuħa beraħ wara dawn is-snin kollha.